Programm ieħor mill-għalqa tad-dar fejn illum ħanitkellmu fuq il-pitravi, dak li bl-Ingliż nafu bħala l-beetroot, u flimkien ma' Lino ħanaraw x'iridu nagħmlu biex inkabruh mill-għalqa tad-dar tagħna stess. Mela, hawnhekk għandi ftit ċitel tal-pitravi dawn ġibnihom min-nursery. Faċli tkabbara miż-żerja wkoll. Għadhom naqra żgħar imma tajbin għat-taħwil. Issa, il-pitravi tikber faċilment. Trid jekk għandek iż-żerja tiżraħħa f'distanzi ta' qisu 15 ċentimetru bejn waħda oħra, ma taqbadx waħda ta' tagħmel forsi anke tlieta. Jew inkella tiżra fil-wiċċ ħafif ma titfax ħafna, tirdoma ma tridx ammont ta' ħamrija fuqha, imbagħad meta tibda tiela tneħħi iż-żejjed li jkollok għax tespandi u tikber ġmiela. Hawnhekk qed nara ġo kull waħda hawnhekk jiswa iżjed minn waħda, korrett? U tħallihom ma jimpurtax. Vera se jaħbtu ma' xulxin, imma dak tajjeb. Tipprova tifridhom da se tqaċċathom. Anke meta jekk kif għadt fil-bidu tkun trid tneħħi iż-żejjed, la idealment li taqtaħħom mhux tiġbidhom għax jaf jitaraw l-oħrajn magħhom ukoll. Issa, vera li għaw iktar minn waħda, imma jisibu l-spazju fejn jespandu, għalhekk trid bejn waħda oħra dawk il-10 ċentimetri jew. U pot nistgħu niżrawhom? Iva, ftit imma, ftit żerrija. Jekk għandek, mela, hawnhekk għandi xitel. Dina jekk għandek pot imdaqsa, tagħmel forsi 3 pjanti. Issa, kif ikunu individwali, għandek xitla waħda, ikkalkula dawk il-6 pulzieri bejn waħda oħra. Jekk għandek iżjed minn xitla waħda, tagħmelhomx daqshekk viċin, għax huma se jfittxu l-ispazju, taf inti. Il-ħamrija trid tkun demla tajjeb u issaqi kontinwament. X'hemm jħobbuh? Ħafna. Ħafna dana l-istaġun tagħhom pjuttost twil, ta' iva għandek ir-rebbija kollha minn Marzu tibqa' għaddej anke fis-sajf ta' tibqa' għaddej tieħu minnha. U mbagħad terġa' tibda għall-aħħar ta' wissu u ddum sejjer ta' di staġun twil ħafna tagħha. Ġifieri. U kemm iddum minnha biex tikber minn daqs għal biex nistgħu niklu xi ħaġa minnha? Ma ddumx ħafna, din ma' xahrejn tibda tifforma r-rasek sabiħa biex faċli. Hekk wara xahrejn tibda biss imbagħad inti mhux maġġel għaliha biex taqlaħħa kollha f'daqqa laqas. Użajt waħda u meta ġejt biex tagħmel oħra, se ssib l-oħra kibret ftit iktar, imma ma tħassritx. Tibqa' hemm għal darba oħra, ma għandek iċ-ċans bit-temp biex toħodha. ċans li jekk sajjar f'xi ħaġa għandek ġimgħatej biex terġa'. Ekku, jew inkella terġa' tiżra ftit ieħor f'dak il-perjodu li taħseb li wasal biex jilħqu dawn biex jkollok kontinwazzjoni. Terġa' tiżra u tħawil ftit ieħor. X'attakka lin? Mela, mhix daqshekk delikata di ta' le mhix. Meta tkun għadha żgħira hekk, il-bembux huwa l-ikbar għadu, imma kif dejjem nirrepeti, meta għandek ġopott, faċli tikkontrolla. Tajjeb, perfett. Mela, illum rajna kif nistgħu nkabru din il-pjanta li qeddejjem qed issir iżjed popolari mal-Maltin. Nistidnukom biex terġgħu tkunu magħna għal programm ieħor mill-għalqa tad-dar.